Il-katekiżi tagħna llum eżistijej kellef qalbi li nifqu hekk fuq sentenza li mbagħad toħodna biex ngħidu hekk f'dimensjoni wiesa tal-kunċett u ta' dak li nixtieq naqsam magħkom. U li dis-sentenza titlaq minn dak li jidinna l-awtur tal-ittra lil Lut, propju l-kapitlu 12, vers 2. Isimgħu x'jgħidilna dal-awtur. Inżommu għajnejna merfuwa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Inżommu għajnejna merfuwa lejn Ġesu, tradizzjoni bl-Ingliż tgħidilna fix your eyes upon Jesus. Samru il-ħarsa tagħkom fuq Ġesu. Dan huwa l-messaġġ li kelli f'qalbi naqsam magħkom illum eżistijej. Kemm bżonn kbir li aħna għandna fil-Knisja, fis-soċjetà, fil-familji tagħna, fiż-żwieġ, fil-vokazzjoni tas-saċerdot, fil-vokazzjoni tal-ħajja konsagrata. Il-bżonn kbir li aħna insamru il-ħarsa tagħna fuq Kristu. U din eżistijej għaliex kif jgħidilna l-istess awtur minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Il-ħarsa tagħna fuq Ġesu eżistijej hija ħarsa ta' fidi. Imma l-istess fidi li għandna bżonn jagħtihilna Ġesu li aħna nħarsu lejh. Il-mument li aħna naqalaw il-ħarsa tagħna minn fuq Ġesu, aħna nieqfu ngħixu fil-fidi. Il-moment li naqalaw ħarsitna minn Kristu, nieqfu ngħixu fil-mulej Ġesu. Il-mument li aħna il-ħarsa tagħna naqlawhom fuq Ġesu, nieqfu inkunu mmexxija mill-Ispirtu Santu. Imma minflok jibdew deħlin il-proġetti umani tagħna, jibdew deħlin l-ideat tajbin tagħna, imma qalbna ma tibqax iffokata fuq il-persuna ta' Ġesu. Mhux qed ngħid neċessarjament jidħlu affarijiet ħżiena, jidħol id-dnub, jidħol il-ħażen, imma jidħol affarijiet li aljenawna minn Ġesu. U għana eżisti bħala nsara. Aħna msejħin biex il-ħarsa tagħna verament impoġġuha fuq Ġesu. Kemm għandna bżonn waħbu minti anka fil-Knisja. Il-Knisja għandha bżonn riforma minn ġewwa, mhux biss fl-istrutturi tagħha kif qed anke jagħmel il-Papa Franġisku, imma l-ikbar riforma li għandha bżonn il-Knisja illi ġewwa fiha kollox ikun dwar Ġesu. It's all about Jesus. Jekk il-Knisja eżistijej ma tkunx ċara li hija dwar Kristu, jekk il-messaġġ tagħha ma jkunx ċar li huwa dwar il-persuna ħajja ta' Ġesu. Jekk anka fil-liturġija tagħna mhijiex ċara illi aħna qed niċċelebraw il-Kristu, l-affarijiet esterni fil-verità huma dettalji ħdejn il-misteru ta' Kristu li aħna niċċelebraw. Jekk kull ħaġa oħra li tagħmel il-Knisja hija ċara li mhijiex dwar Ġesu, allura għandna problema. Għandna bżonn xi drabi eżistijej fil-ħajja tagħna fil-Knisja nintilfu fuq id-dettalji, nintilfu fuq affarijiet li huma aċċidentali, li huma sekondari. Aħna kollox irid jitkellem dwar Ġesu. Kollox. Kull ħaġa li nagħmlu, kull ħaġa li niċċelebraw, jekk mhijiex twassalna lan Ġesu, allura hemm xi ħaġa li mhijiex f'posta, jew ġejja mill-bniedem jew ġejja mix-xetan, anke jekk tidher li hija tajba. Anke jekk tidher li hija tajba. Il-Knisja għandha bżonn purifikazzjoni minn ġewwa minn dak kollu li mhuwiex Kristu. Aħbu minn tiegħi. U din irridu noħduha il-kol kemm aħna. Ma qed nipponta subajja lejn ħadd nibda minn l-ewwel wieħed.
Irrid nagħmel eżami tal-kuxjenza tiegħi u dak li mhuwiex Ġesu ġewwa fija mhuwiex ġej minn Alla, ġej mid-dnub tiegħi jew mill-ingan tax-Xetan. Għandna bżonn inħallu l-Ispirtu ta' Alla jisaffi, jippurifika. Għalhekk ukoll ġie bħala nar l-Ispirtu Santu. Għax in-nar jippurifika, in-nar jisaffi, in-nar jeqret. Kemm hemm bżonn affarijiet illi irridu nħallu l-Ispirtu Santu jeħlisna minnhom. Anka fil-Knisja, f'dak kollu li mhuwiex Ġesu. Nixtieq nqasam magħkom eżistijej 3 siltiet mill-Vanġelu u mill-Atti tal-Apostli ta' ċirkustanzi fejn kien hemm bżonn ħudna l-insara tal-bidu ippoġġu il-ħarsa tagħhom fuq Ġesu. L-ewwel waħda hija l-ġrajja ta' Petru, m'għandi l-ebda dubju illi l-kol kien maħna nafuha, però sejjer naqra u nagħmlu ftit riflessjonijiet dwarha. Ħanuża s-silta kif jagħtina San Mattew, kapitlu 14, minn verus 25 sa 32, Matthew 14, 25 sa 32. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu: mulej, jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, baża, ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Malajr Ġesu met idu qabdu. Bniedem ta' fidi saħira, qallu: għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Hekk hawnhekk eżisti f'din il-ġrajja għandna ċirkustanza fejn għandna diversi affarijiet nistgħu ngħidu ma x'inha fuq dan, ċirkustanza fejn Pietru jara lil Ġesu mixi fuq il-baħar u jgħidlu: jekk huwa int, għidli biex niġi nimxi fuq il-baħar. Ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. U Ġesu qallu: ejja. L-ewwel ħaġa hawnhekk eżisti naraw illi Pietru jagħmel dan il-ġest li jimxi fuq il-baħar mhux bi preżunzjoni tiegħu, imma fuq kelma ta' Ġesu. Pietru diġà kellu dell-esperjenza fil-bidu biex ngħidu hekk tal-mixja tiegħu. Meta kien qed jistat jagħmel l-ilma jaqbad xejn u Ġesu jgħidu: tfax bik in-naħa l-oħra, u Pietru jgħidlu: għax qed tgħid int mulej. Pietru fil-mixja tiegħu fehm ħafna illi jekk Ġesu jgħid xi ħaġa hekk hu. Li Ġesu tista' tafdaħ b'kelmtu. Li Ġesu għandu kelma ta' raġel. Li jekk Ġesu l-kelma jgħidha, il-ħaġa ħassir. Allura Pietru eżistijej l-ewwel ħarsa li huwa jagħmel fuq Ġesu hija ħarsa ta' fiduċja fil-kelma tiegħu. Ħarsa ta' fiduċja li l-kelma tiegħu sejra sseħħ. Ipoġġi ħarstu fuq Ġesu u jemmen dak li qal Ġesu sejjer iseħħ. U hawnhekk għallu nagħmlu l-ewwel mistoqsija tagħna, aħna qegħdin inħarsu lejn Ġesu u nafdawh b'kelmtu fil-ħajja tagħna. Li jekk Ġesu hekk qal, hekk hu. Kapaċi nħares lejn Ġesu fid-tbatija tiegħi u nemmen fil-kelma tiegħu li tgħid Allek ħabb id-dinja li tal-ibnu l-waħdini u nibqa' nemmen li Alla li jħobbni anke jekk iċ-ċirkustanzi ta' ħajti juruni differenti. Qiegħed il-ħarsa tiegħi insammara fuq Ġesu u noqgħod fuq xtejt kelmtu
u mhux fuq x'jgħidu l-emozzjonijiet tiegħi jew x'jgħidu ċ-ċirkustanzi tiegħi. Hawnhekk Pietru il-ħarsa tiegħu hija msamra fuq Ġesu u fuq il-kelma. U proprju għalhekk Pietru jista' jimxi fuq l-ilma għaliex Ġesu jgħidlu ejja. U Pietru il-Vanġelu jgħidilna ċar li Pietru mexa fuq l-ilma. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Araw kif Ġesu kien fiċ-ċentru ta' din ir-realtà. Pietru ma jmurx jimxi fuq l-ilma biex jieħu gost jimxi fuq l-ilma. Imma din il-qawwa li l-mulejta lil Pietru li jimxi fuq l-ilma hija biex jibqa' jżomm il-ħarsa tiegħu fuq Ġesu u biex jersaq iktar qrib lejh, mhux biex iħossu ta' hero li qed jagħmel xi ħaġa. Hekk il-mulej jagħmel fil-ħajja tagħna eżistijej. Meta aħna niffukaw il-ħarsa tagħna fuq u fuq il-kelma li jgħidilna, mhux biex aħna nħossuna ngħixu ħajja aħjar, jew biex ma jkunniex inkwiet fil-ħajja, jew biex kollox jiġini tajjeb, u mbagħad ngħidu l-ereżijiet li qabatni dan il-kanser, jien li mmur ngħin u nitlob il-Knisja u ngħin il-kappellan u qiegħed fil-pray group u qiegħed fil-mixja, li qabadni daw l-affarijiet. Jien li nagħmel tant karitajiet, il-wuliedi kellhom jiġru minn fuq li rabbej tajjeb imxejt mal-kelma talla. Ma nimxux fuq il-kelma talla biex ma jiġrilna xejn. Pietru jimxi fuq l-ilma biex jersaq lejn Ġesu. Inżommu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu u nimxi fuq kelmtu biex nersqu iktar qrib lejh. Eżistijej. Biex nersqu iktar qrib lejh. Biex nersqu iktar qrib lejh, mhux biex ma jiġrilna xejn. Pietru jimxi lejn Ġesu fuq l-ilma. Però raw x'jiġri eżistijej. Il-moment illi Pietru jaqla l-ħarsa tiegħu minn fuq Ġesu u jpoġġiha fuq ir-riħ li kien qawwi, hekk jgħid il-Vanġelu, iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża' ħabat jereq, beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Mela l-moment li Pietru qala l-ħarsa tiegħu minn fuq Ġesu u poġġiha fuq ir-riħ li kien qawwi, daħlet il-biża' ġewwa fih u beda jereq. Pietru seta' jimxi fuq l-ilma u kontra r-riħ daqskemm seta' jħares lejn Ġesu. Kif ħares lejn iċ-ċirkustanzi, il-biża' ħakmetu u beda jereq. Wara dawn jiġrux lilna fil-ħajja tagħna maħbub minn tiegħi. Jekk aħna naqalaw il-ħarsa tagħna minn fuq Ġesu, tidħol il-biża' f'ħajjitna. Tidħol il-biża' għaliex inħossu ċ-ċirkustanzi r-riħ ikbar minna. U hija vera, u hija ovvja. Hija ovvja. Aħna xi tant problemi, tant rabel, tant għawġ li nsibu ruħna fih. Inħossuh li huwa ikbar minna. Realtà ħafna ikbar minna. U allura ovvjament nibdew nibżaw, jibda tieħ il-qalb. Nibdew nirtiraw minn dak li nkunu qegħdin nagħmlu, allura nibdew nerqu. Il-mument li inti taqla l-ħarsa tiegħek minn fuq Ġesu u tpoġġiha fuq il-problemi, allura ħatereq. Din il-kelma eżistijaj turina li ir-riħ li huwa barra minnek. Mela kull ħaġa li ma ġibtix inti bidejk. Pietru għamel ir-riħ, Pietru għamel riħ qawwi, le, dan ġi fuqu dan riħ qawwi. Mela kull ċirkostanza li ma ġibtix int bidejk fil-ħajja, imma li ġiet fuqek, jista' jkun il-mart, jista' jkun l-inkwitt tax-xogħol, jista' jkun problema fi żwieġ, jista' jkun inkwitt ta' tfal, jista' jkun inkwitt fil-parroċċja, fil-knisja, fil-komunità tiegħek ma nafx fejn, imma kull ħaġa li ma ġibtix int bidejk hija bħal dan ir-riħ qawwi li Pietru ma ġabux f'idejh. Int għandek għażla. Jew se tibqa' tħares lejn Ġesu timxi fuq kelmtu, jew se tpoġġi ħarsek fuq dan il-maltemp. U jekk tpoġġi ħarsek fuq dan il-maltemp, se taħmek il-biża', taħmek id-depressjoni, tinħakem bidwejjaq, taqta' qalbek u tibda tereq. Kif ġara Pietru. U allura llum minn qalbi nix ngħidilkom maħbub tiegħi, ħallu l-Ispirtu Santu għaliex hu jrid jagħmilha fina. Ħallu l-Ispirtu Santu jagħtikom din il-grazzja illi l-ħarsa tagħkom
tkun fuq Ġesu u mhux fuq il-maltemp ta' madwarkom. Ipprova kontrolla moħħok. Il-moħħ tagħna jibda jewden meta jiġrilna xi ħaġa li ma ġibniex bidejna. Kif qed ħafna mistoqsijiet għaliex jien u fejn hu Alla f'dan kollu u jiena ma jistħoqlix. Araw il-ħarsa tagħna titlaq minn fuq Alla. Imma l-ħarsa tagħna tibda titpoġġa fuq dawn il-mistoqsijiet, fuq kemm kbira, kif dan iż-żmien ma jistax jgħaddi, kif l-affarijiet donnhom sejrin għall-ar, kif kollox ġej iktar kontra. Ara l-ħarsa tagħna ma tibqax fuq Ġesu. Allura ovvjament naqtaw qalbna nibżgħu u nerqu. Anke jekk nagħmlu hekk però, il-ħnina t'Alla hija akbar minna. Ġesu il-Pietru iwidbu jgħidlu għaliex iddubitajt. Ma fl-istess ħin joffrilu jdejh. U jimxi fl-imkien miegħu. Jmorru fuq id-dajsa u rriħ jieqaf. Anke jekk aħna eżistejna naqraw il-ħarsa tagħna minn fuq Ġesu, hawnhekk hija l-ħnina kbira tiegħu. Kif ngħidulu salvani mulej se nsibu jdejh taqbadna mill-ewwel biex ma jħallniex ikomplu nerqu. Jimxi magħna. Pietru jerġa' jimxi fuq l-ilma t-tieni darba. Għattajtu każ? Għattajtu każ? Mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa u rriħ waqaf. Jiġifieri Pietru fil-li kienet jereq. Biex reġa' mexa lura l fuq id-dajsa, anke kienet piet il-bot pass wieħed, Ġesu ma kienx fuq id-dajsa u tellaw mill-baħar għad-dajsa. Ġesu kien fuq l-ilma, tella l-Pietru fuq l-ilma u fl-imkien imxew għal fuq id-dajsa. Il-Vanġel ma jidinix li mxew lura fuq id-dajsa, ma bil-forsa għamlu hekk biex tellaw it-tnejn fid-dajsa. Pietru jerġa' jimxi t-tieni darba fuq l-ilma fl-imkien ma' Ġesu. Igranf, nimmaġinaħ li wara Pietru jimxi lura fid-dajsa, anke kienet distanza qasira, imma granfat ma' Ġesu issa qed jagħmilha. L-ewwel darba mexa fuq l-ilma jħares lejn Ġesu. It-tieni darba jimxi fuq l-ilma igranfat ma' Ġesu. Ftakru, Ġesu ma kienx fid-dajsa u tella l-Pietru fid-dajsa. Ġesu kien għadu fuq l-ilma, miexi, itella l-Pietru minn taħt l-ilma u fl-imkien jersqu jitelaw fuq id-dajsa. Pietru jerġa' u kemm jita' tama għalina eżisti. Anke jekk kien xi darba kont kapaċi fejna fien ma teħilx mal-problemi, ma teħilx mal-inkwiet, kont kapaċi tibqa' dej, kont kapaċi tibqa' tħares lejn Ġesu, kont temmen il-qawwa tal-kelma tiegħu, kont temmen li Alla verament jista' jħorġok rebbieħ. U forsi għaliex għadda żmien il-wedit tal-mulej ma rajthomx iseħħu, erġaj bdejt tal-għajnejk, bdejt tkun konxju kemm ħandumek u bdejt tereq. Il-mulej jaqilek u terġa' timxi fuq l-ilma miegħu. Kemm sabiħ eżistijaj. Ma l-mulej dejjem għandna din it-tama. It-tieni silta mbagħad fuq din is-suġġett li nżommu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu. Inħeġġilkom biex tieħdu nota tat-testi tal-Bibja li nagħtikom. Għandna ħafna bżonn nkunu meħtla tal-kelma tal-Alla. Hija meħuda mill-Atti kapitlu 16 verus 25 sa 26, Acts 16, 25 sa 26. Din għal-ġrajja toħodna l-mument fl-Atti meta Pawlu u Sila jkunu il-ħabs. Isimgħu xejdinna il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' nofs il-lej, Pawlu u Sila bdew jitolbu jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sissin tal-ħabs teżżu u minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbit ta' kulħadd. Mela dawn eżistijaj kienu ġo l-ħabs maqfula u l-kelma tgħidilna li kellhom l-irbit marbuta. Hawnhekk f'nofs dan l-irbit fil-ħabs Pawlu u Sila ukoll jaqalaw il-ħarsa tagħhom mill-ktajjen u mill-leluq li qegħdin fih u jpoġġuha fuq Ġesu. Kif jpoġġuha fuq Ġesu però? Pietru poġġa ħarstu fuq Ġesu permezz tal-kelma ejdli u niġi nimxi u Ġesu jgħidlu ejja. Pawlu u Sila jpoġġu l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu kif billi ifaħru lill-Alla bl-innijiet, bil-prejż. Ara kemm sabiħa dawna jekk Pietru kellu il-problemi barra minnu, il-riħ li ġej kontriħ imma għal-bidu għażel li jħares fuq Ġesu billi joqgħod fuq kemtu, hawnhekk għandna tagħlim oħra ta' Pawlu u Sila.
dak li kien kontrihom kienu l-ktajjen, dak li jorbtok issa, mhux l-awġ kontra tiegħek. Imma l-irbit, ħafna irbit li nistgħu nħossuha anke minn ġewwa, l-irbit ta' dnub ta' ġewwa fina, l-irbit tal-ħażen, u qiegħdi li tħanna fihom li ma nistgħux inħolluhom fil-ħajja tagħna. Ma kif nistgħu ninħelsu minnhom? Pawlu u Sila ikantaw in-nijiet ta' tifhir lil Alla. Ipoġġu l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu billi ifaħruh. Mela Pietru jurina nobdu l-kelma, nimxu fuq il-kelma, nħarsu lejn Ġesu billi noqogħdu fuq kelmtu. Pawlu u Sila hawnhekk jgħidulna nħarsu lejn Ġesu billi infaħruh. U din hija wkoll eżisti esperjenza li aħna bżonn niħtlu fiha. Meta aħna ngħaddu minn ċirkustanzi u nħossuna marbuta, inqfilna lejna f'żejtna ma nistgħux ninħelsu id-dnub li akkisna. U wieħed mill-modi kif jista' jitkissru dawn il-ktajjen u l-ħabsijiet tagħna jinfetħu huwa billi infaħru lil Alla. Issa nixtieq niġbed l-attenzjoni. Pawlu u Sila ma faħrux l-Alla għal ħażen tal-arrest inġust li kellhom. Faħru l-Alla mhux għax kienu priġunieri, mhux għax kienu l-ħabs, imma faħru l-Alla fil-ħabs. Xiġifieri? Aħna ma nfaħrux l-Alla għal ħażen, għaċ-ċirkustanzi ħżiena li nġu fihom, imma nfaħruh fiċ-ċirkustanzi ħżiena li nkunu fihom, imma mhux għalihom. Mhux il-ħażin mhux ġej minn Alla. Imma fil-ħażin li aħna nistgħu nġarbu, anke l-ħażin ta' ġewwa fina li mhux ġej minn Alla, ma nistgħux nirringrazzjawh għalih, imma fih fil-ħażen nistgħu infaħruh lil mulej. U l-ħarsa tagħna fuq Ġesu bit-tifħir għandha din il-qawwa li tkisser il-ktajjen u tilliberana mill-ħabsijiet tagħna. U din nixtieqkom li tkun l-esperjenza tagħkom eżistieħi. Fil-prattika xi tfisser? Jekk inti għandek dnub li ma tistax tinqala minnu, f'dak il-mument dak id-dnub u verament tinqala, flok tiġġieled id-dnub dur lejn Alla u tfaħru. Flok tiġġieled it-tentazzjoni dur lejn Alla u tfaħru. Jekk inti tħalt f'nasba anke jekk biżbal tiegħek u ma tistax toħroġ minnha, dur lejn Alla u faħħar lilu. Il-qawwa tat-tifħir iġġib il-libertà li tkisser il-ktajjen. Pietru u Sila ma pruvawx ikissru l-ktajjen joħorġu mill-ħabs. Le, poġġew ħarsithom fuq il-mulej u dik il-ħarsa espressa fit-talb ta' tifħir, allura kisret il-ktajjen u fetħet il-bibien tal-ħabs. Forsi mhux din hija l-qawwa tal-liturġija tas-sijat tal-brevjar li npoġġu ħarsitna u nfaħruh bis-salmi l-mulej. Mhux din il-qawwa tal-quddiesa, mhux din il-qawwa tal-adorazzjoni ewkaristika meta aħna fid-dbatijiet tagħna ninġabru u naqlu l-ħarsa tagħna minn fuq l-irbit u nfaħru lil Alla. Eżisti mhux li konna nitolbu id-don tat-tifħir. Illum għandna ħafna mezzi li jgħinuna biex infaħru l-Alla. Għad-grazza tal-Alla ħafna minna għandhom aċċess għall-Bibja, mhux speċjali ktib tas-Salmi li fih ħafna talb ta' tifħir. Diversi jitolbu l-brevjar, l-liturġija tas-sijat li hija mod kif aħna nfaħru l-Alla. It-talba ta' Rużarju hija mod kif aħna nfaħru l-Alla. Imbierek il-frott ta' ġufek arak int qed tfaħħar lil mulej Ġesu. Imbagħad illum għandna ħafna kant ta' praises, kant ta' tifħir, hekk li jużaw diversi prayer groups, niżawhom fuq il-mezzi tar-radju, nistgħu nixtru s-CDs, insegwu fuq YouTube, fuq l-internet. Li jgħinuna biex infaħru l-Alla u naqillu l-ħarsa tagħna minna nfusna għal fuq xi tifħir dak li jagħmel. Is-sigriet ta' tifħiru li jaqlalek ħarstek minn fuqek u jpoġġiha fuq Ġesu. U wieħed mill-frott tiegħu huwa li jilliberak. L-aħħar silta li nixtieq magħkom maħuda mbagħad mill-Atti kapitlu 5 vers 29 meta Pietru l-Apostli jkunu persegwitati u minnhom jgħidu hekk. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Jekk il-maltemp jurina il-problemi ta' barra minna, naqalaw ħarsta minnhom u poġġewhom fuq Ġesu. Jekk l-irbit tal-ħabs jurina l-irbit li nsibu fina
u rridu naqraw il-ħarsa tagħna u npoġġuh fuq il-mulej bit-tifħir. Hawnhekk l-apposti juruna rridu naqraw il-ħarsa tagħna minn fuq il-bniedem li jipprova jġenna nagħmlu li jritu u l-ħarsa tagħna npoġġuha fuq Alla billi nobduh. U kemm għandna bżonn illum din il-kelma ngħiduha, jekk tiġnobdu aktar l-Alla mill-bniedem. Uħt minn eżisti xi drabi npoġġu pereżempju l-politiċi qabel il-kelma t'Alla, il-politika qabel il-Vanġelu. U jekk hemm clash bejn xejdu l-politiċi u xtejt il-Vanġelu, xi drabi jerbaħ xejdu l-politiċi huma minn huma u dak żball. Jeħtieġ nobdu iktar lill-Alla milli lill-bniedem. Kemm uħut minna npoġġu xejdu sħabna tax-xogħol, il-ħbib tagħna, xtejt il-mara, xejt il-raġel, xejdu t-tfal, x'inhi l-opinjoni personali ta' xi qassis, qabel ma xtejt il-kelma t'Alla. Nagħtu każ iktar xejt il-bniedem milli xejt Alla. Ara l-ħarsa tagħna qlajnija fuq Ġesu u poġġuha fuq il-bnedmin. U għandna bżonn insara radikali illi l-Ġesu nuħtuh bis-serjetà. Qabel dak li Ġesu ma jiġi ħadd u xejn mill-Papa l-isfel, ħadd u xejn. Ħadd u xejn. Laqas il-Knisja. Laqas il-Knisja eżistijaj. Ma tista' tkun qabel il-kelma ta' Kristu. Il-Knisja hija għaddejja tal-kelma ta' Kristu, imma mhijiex qabel il-kelma ta' Kristu. Allura eżistijaj għandna bżonn verament din il-konverżjoni fina nfusna, fil-komunitajiet tagħna, fil-Knisja, fejn maħniex impoġġu l-ħarsa tagħna boċċar fuq Ġesu. Jekk qed impoġġu l-ħarsa tagħna fuq il-maltemp ta' madwarna, ejjew nimxu fil-fidi billi npoġġu ħarsitna fuq il-kelma t'Alla. Jekk qed impoġġu l-ħarsa tagħna fuq l-irbit, il-ħabs tad-dnub tal-vizzijiet, ejjew ninqalgħu minn daw iċ-ċirkostanzi billi npoġġu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu billi nfaħruh. Jekk il-ħarsa tagħna poġġejniha fuq il-bniedem u fuq l-opinjoni tiegħu, ejjew naqilgħuha billi nobdu xejn Alla u mhux dak li jrid il-bniedem minna. Eżistijaj minn qalbi nistedinkom ilqgħu mill-ġdid l-istedina tal-awtur tal-Ittra lil-Lut. Inżommu għajnejna merfuha lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U jekk nagħmlu dan, il-mulejja tinaslim.